Wara aktar minn ġimgħa minn rebaħ l-elezzjoni għal kap tal-Partit Nazzjonalista, Alex Borch għadu ma ħatarx ix-shadow cabinet tiegħu. Dew milli jinsab fuq fond bosta, partikolarment fid-Dar Ċentrali. Meta wieħed iqisu wkoll li f'kull bidu tal-leġislatura ta' gvern ġdid, Prim Ministru jaħtar kabinet fi żmien jumejn biss. Wan jistaqsa dwar dan li deputati tal-oppożizzjoni u marċivejna xejn għajr tweġibiet konfliġenti. Risposti li jikkonfermaw trattament differenti minn Alex Borch mal-membri tal-grupp parlamentari tiegħu. Uħud mid-deputati qalulna li l-kap kellimhom, waqt li oħrajn qalu li għadu le. Sa dan it-tan deputati oħrajn iġġustifikaw id-dewmien ta' Alex Borch, jew litteralment għażlu li jħarbu l-mistoqsija kompletament. Id-deputati Adrian Delija li tellaq kontra Alex Borch bit-tama li jerġa' jieħu postu bħala kap wara li tqaċċat minnu 5 snin qabel għal ċaru tont li l-kap se jaħlu u tkellem miegħu. Il-kap tal-oppożizzjoni kellmek għal xi rwol fil-shadow cabinet tiegħu? Kellimni. Ġifieri tikkonferma li kellmek u li se tkun parti mix-shadow cabinet tiegħu? Kellimna darbtejn tlieta. Delija ma kienx waħdu li konferma diskussjonijiet dwar ir-ruoli fix-shadow cabinet nazzjonalista. Boħrajn jikkonfermaw li tkellmu mal-kap dwar dan. Inkellmu regolari u qed titkellmu wkoll. Tkellimna iva. Minkejja dan numru sostanzjali ieħor ta' deputati qalu li Alex Borch għadu ma kellimhomx. Le għadna ma tkellimniex. Sissa għadna ma tkellimniex. Sallu madu le. Sissa le. Issa jieħu l-ħin tiegħu meta jrid ikellimni. Jaraw għandu responsabilità kbira. Deputati oħrajn qalu li l-kap nazzjonalista għandu jieħu żmien tiegħu minkejja li hi prassi normali li dan il-proċess jitwettaq fi żmien qasir ħafna. Oħrajn ħarbu mill-mistoqsija kompletament. Ewlenin fosthom kien hemm id-deputata Rebecca Borch li spiċċat saħansitra ċaqalqet il-barikata bis-swit il-Parlament biex tevita l-kru ta' dan l-istazzjon. Il-kap tal-Oppożizzjoni kellmek dwar possibilment ir-rwol fix-shadow cabinet tiegħu. M'għandekx għalfejn taħrab ta'? Ħabba li l-ewwel ma wiġibtnix kellmek, Dr. Borch jekk se tkun fix-shadow cabinet tiegħu jew le? Naħseb għandna ntuħna ċans. Inti taf li għadna deħlin illum, ejdli welcome. Ja xi ħaġa tagħna dik. Fil-ġranet li ġejjin ħajamel dak l-eżerċizzju. Beppe Fenekadami u Graziella Galjan joraw għal kollox lil ġurnalista ta' Wan, meta affaċċjati bl-istess mistoqsija. Il-kap tal-Oppożizzjoni kellmek għax-shadow cabinet tiegħu. M'għandekx tweġiba ma kellmekx jew le. L-istess għamel il-kap nazzjonalista nnifsu Alex Borch li reġa' ħarab fil-karozza meta provajna nistaqsuh dwar ix-shadow cabinet. Bil-kellim nazzjonalista wkoll jintervjeni biex iwarrab idejn il-ġurnalista ħalli jkun jista' jalaqlu l-biba tal-karozza biex jitlaq minn fuq il-post. Prim Ministru meta jieħu l-ġurament dan jumej wara prattikament tista' tgħid jaħtar il-kabinet tiegħu. Meta se taħtar ix-shadow cabinet tiegħu? M'għandekx tweġiba?